Hemm bżonn li jinqabad il-moħħ minn kienu wara l-iskema tal-frodi fil-benefiċċji soċjali u mhux neskludi li bħala Union imorru quddiem l-Awditur Ġenerali nitolbuh sabiex jinvestiga. Sostna dan, il-Kap Eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella meta l-ħamis filgħodu ta' l-ewwel reazzjoni tiegħu brabta mal-aħħar skandlu li ħasad pajjiż fejn sar magħruf il-insterqu miljuni ta' euro minn flus il-poplu allegatament fi skema imexxija minn ħaddiema tal-Gvern fosthom deputati Laburisti. Aktar kmieni din il-ġimgħa l-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija Martin Balzan iddeskriva din l-iskema bħala anqabuta magħmula minn kriminalità organizzata wara illi falsifikaw sansitra l-firma tiegħu tal-professjonisti sħabu fuq ċertifikati mediċi. Dan sabiex mijiet ta' persuni ħadu eluf ta' euro li ma kinux intitolati għalihom persuni illi issa jekk jikxfu illi kienu rrakkomandawlhom lill-ex deputat laburista Silvio Grixti saħansitra allegatament uffiċjali fil-Customer Care ta' Kastilja jew ministri attwali. F'kummenti lil Net News, il-Kap Eżekuttiv tal-UHM saħaq illi hemm bżonn illi l-moħħ wara dan kollu jinqabad. L-aktar ħaġa li timpressjonani f'da kollu huwa li qed ngħidu li qed jitresqu dawk ir-riċevituri, dawk li rċevew il-flus. Naħseb li l-investigazzjoni trid tmur oltre minn hekk u rridu nifhmu wkoll min kien warajja din l-iskema. Naħseb li ħadd mublaħ u kulħadd jaf li biex ikollok 800 ruħ jew 900 ruħ qed jabbużaw minn sistema ta' benefiċċju, żgur li ma jistax ikun li saret spontanja fuq livell individwali. Ġifieri din kienet skema. U allura l-iskema għandha il-moħħ warajja. Joseph Vella saħaq illi mhux qed jeskludi li l-UHM tmur għand l-Awditur Ġenerali Charles de Guara sabiex jitolbuh jinvestiga. Jiena bħala msieħeb soċjali ma neskludix lanqas li bħala UHM immorru għand l-Awditur Ġenerali li huwa fl-interess nazzjonali li din tiġi investigata. Tiġi investigata fuq diversi livelli. Veru, hija skema minnu il-moħħ warajja. Barra minnu il-moħħ warajja. To what extent din saret. U staqsa għalfejn twaqfet din l-iskema u jekk hemm xiri ta' voti fin-nofs staqsa wkoll jekk hemm skemi simili oħrajn u nsista li dan kollu huwa teddida ċara għad-demokrazija ta' pajjiżna. X'kien il-mottiv tagħha? Li nagħtu l-flus u tieqaf hemm jew li nixtru voti? Għaliex f'pajjiż demokratiku li nasal biex ngħid li qegħdin f'ċirkostanza fejn qed ngħidu li f'elezzjoni ġenerali qed jintużaw skema. Ma nafx jekk hemm skemi oħrajn u għadna ma nafux bihom li seta b'xi mod influwenza il-vot tal-persuna, naħseb allura hekk id-demokrazija u l-governanza qegħdin verament fil-preċipizju. Intant, fl-aħħar sigħat, l-MEP David Casa ressaq dan il-każ serju quddiem il-President tal-Kummissjoni Ursula von der Leyen, il-Viċi President Vera Jourova u l-President tal-Grupp ta' Monitoraġġ tad-Demokrazija, l-Istat ta' Dritt u d-Drittijiet Fundamentali fih dan il-Parlament Ewropew. Huwa appella biex dawn il-fatti jittieħdu bis-serjetà aktar u aktar fid-dawl tan-nuqqas ta' azzjoni min-naħa tal-Gvern Malti.